It-tlieta filgħodu l-mexxej Laburista Joseph Muscat ħabbar aktar proposti ġodda relatati ma' twettiq ta' proġetti kapitali u tnaqqis ta' burokrazija żejda. Joseph Muscat qal li għażel li jindirizza din il-konferenza tal-aħbarijiet fl-isfond ta' wieħed mis-simboli ta' prijoritajiet ħżiena ta' dan il-gvern, il-pont li hemm l-breakwater u li ma jwassal għal-imkien. Il-mexxej Laburista qal li gvern ġdid jara li jkollu prijoritajiet ħafna aħjar minn hekk għaliex in-nefqa kapitali hija bżonn juża l-pajjiżna u trid issir bil-għaqal. F'dan il-kuntest Joseph Muscat ħabbar żewġ proposti ġodda biex isaħħaħ u jinċentiva proġetti kapitali li jkunu tajbin għal pajjiżna. Gvern ġdid iwaqqaf tim ta' azzjoni għat tkabbir tal-ekonomija b'nies ta' femiet politiċi differenti li jkun kompost mill-aqwa mħuħ fil-qasam tal-ekonomija u n-negozju, bilan li jeżaminaw x'inhu għaddej f'dawn l-oqsma u jagħtu pariri lill-gvern. Organu qed insejħu dan it-tim ta' azzjoni għat tkabbir ekonomiku li qed narawh bipartisan, jiġifieri qed narawh li jkun hemm mistednin fih persuni totalment irrispettivament mill-ħsieb politiku tagħhom biex jgħinuna nidentifikaw b'mod kontinwu niċeġ ġodda għat tkabbir ekonomiku ċertu tibdil fliġijiet minn żmien għal ieħor illi jagħti l-lok għal dan it-tkabbir. Proposta oħra mħabbra toħroġ sejħa pubblika għal proġetti ġodda u dan bl-iskop li jkun hemm idea ġodda u innovattivi biex jinħolqu impjiegi sostenibbli. Joseph Muscat qal li m'għandux ikun il-gvern biss li joħroġ b'idejat dwar proġetti, iżda b'dan il-mod jinfetħu opportunitajiet għal kulħadd. Apparti proposti għal proġetti kapitali, l-mexxej Laburista Joseph Muscat ħabbar proposti oħra li wkoll imorru flimkien dawk biex ikun hemm tnaqqis f'dik li hija burokrazija żejda. Burokrazija żejda li ħafna drabi qed tispiċċa toħnoq l-inizjattivi fil-pajjiż. Il-burokrazija żejda ġiet identifikata bħala pis għal inizjattiva privata minn bosta organizzazzjonijiet, fosthom il-kapijiet eżekuttivi ta' tlieta mill-akbar kumpaniji li hawn f'Malta, flimkien ma' service charge u l-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Għaldaqstant biex titnaqqas il-burokrazija żejda, gvern ġdid se jimplementa 5 proposti konkreti. Gvern ġdid jaħtar kummissarju li jkun responsabbli mis-simplifikazzjoni amministrattiva u tnaqqis tal-burokrazija. Konna persuna illi xogħla ħatkun illi tagħmel review tal-proċessi kollha li tilqa' l-ilmenti dwar proċessi burokratiċi imma mhux tistenna u tkun biex ngħidu hekk passiva, has to be prompted, imma r-rwol tagħha ħajkun proattiv illi tħares il-proċessi fid-dipartimenti, fl-awtoritajiet, fl-istituzzjonijiet kollha governattivi tipproponi u taġixxi kollha ċertu poteri illi taġixxi. Gvern ġdid inaqqas il-proċeduri burokratiċi eżistenti b'25%. Fi kliem Joseph Muscat din hija mira ambizzjuża li se tiġi indirizzata bl-użu tal-ICT u tnaqqis ta' duplikazzjoni f'dak li huwa ġbir ta' informazzjoni u mili ta' karti. Joseph Muscat qal li gvern ġdid jagħmel review tal-liġijiet eżistenti tan-negozju biex jitneħħew liġijiet li m'għadhomx ta' użu bħal liġijiet skaduti u oħrajn li jistgħu jiġu konsolidati. Gvern ġdid jimmira għal prinċipju ta' one in u one out, fejn ma' kull liġi ġdida li tiddaħħal għan-negozju titneħħa waħda li m'għadix ta' użu. Sfida għal Joseph Muscat li diġà jaħdmu fuqha pajjiżi Ewropej. Jiddaħħal il-kunċett ta' sunset clauses, klawżola fil-liġi li tipprovdi li jekk liġi tan-negozju ma tiġġeddidx mill-gvern taqa' awtomatikament. Proposta ban doppju, dik li liġi tkun għal tul ta' żmien u tagħti lok biex il-gvern jara li jagħmel reviżjoni tal-liġijiet. Proposta għal Joseph Muscat li ġiet diskussa mal-Public Policy Think Tank. Gvern ġdid jara li biex jopera kull negozju ikollu bżonn permess wieħed inklusiv li joħroġ minn awtorità waħda f'perjodu qasir. Jien naħseb li dawn huma numru ta' targets ambizzjużi illi hemm bżonn illi jiddaħlu f'pajjiżna bħala parti minn pjan minn roadmap ċara. Ir-roadmap tagħna tinkludi l-tnaqqis tal-kontijiet imma tinkludi ġlieda qawwija kontra il-burokrazija. Nemmnu li b'dan il-mod ħanoħolqu aktar job.